L-istilla tal-mużika internazzjonali, magħrufa bħala il-prinċipessa l-ġdida tal-mużika pop, Ray, hija l-aħħar isem li tħabbar għall-kunċert tal-Isle of MTV li se jsir nhar it-tlieta 27 ta' Ġunju fuq il-Fosos tal-Furjana. Se tiftaħ is-serata bil-talent li ħabbarna propju dan il-lejl, Bray, DNC, Jonas Blue u jalqu s-serata il-DJs internazzjonali Chainsmokers. Edward Zammid fisem l-Awtorità Maltija Turizmu fakkar li l-kunċert Isle of MTV jifforma parti mill-Malta Music Week li se titella bejn il-ġimgħa 23 ta' Ġunju u l-erbgħa 28 ta' Ġunju. U ġo clubs differenti Maltin, fosthom Ġampula, Arja, Cafe del Mar, Numero 1. U se jkun hemm ukoll talent internazzjonali li dal din id-darba, għall-ewwel darba se jkun kollha se jkollhom talent internazzjonali fihom. Fosthom se jkun hemm Cheat Codes, Don Diablo, Kongs, Jonas Blue u Hen Candy. Minkejja li dawn l-attivitajiet qed jittellgħu fuq livell internazzjonali, l-Awtorità Maltija Turizmu ħadet ħsieb li tippromovi talent lokali. Għall-ewwel darba din is-sena, il-palk prinċipali tal-kunċert Isle of MTV se jkun qed jintrama minn kumpanija lokali u jieħdu sehem diversi DJs lokali. Jay Joy, Ryan Spiteri, Clint Bajjadam, Cristabell ukoll se tkun Tony, DJs rinomati li se jkunu qegħdin jagħtu il-performance tagħhom qabel ma jibda it-talent internazzjonali. Ħassena l-oħra se jittieħdu diversi miżuri ta' sigurtà fuq il-Fosos tal-Furjana. Minkejja li m'hemmx alert ta' periklu, is-serħan il-moħħ u sigurtà stretta jibqgħu priorità. Il-Fosos tal-Furjana se jkunu ċirkondati b'fencing u kull min jiġi għall-avveniment se jkollu jgħaddi minn searches apposta ta' sigurtà. Aħna nirrikomandaw li kemm jista' jkun kull min se jiġi għall-avveniment ma jiġix b'ħafna basktijiet biex inħaffu l-proċess. L-ewwel gates se jkunu qed jinfetħu għall-ħabta ta' 3 ta' warnof sinar. Isle of MTV ta' din is-sena mistenni jkun aqwa minn dawk ta' snin preċedenti, li diġa kellhom livell għoli ta' organizzazzjoni u kwalità, livell li jikkonfermawh l-artisti nfushom. Lady Gaga da sal-lum tajt li l-ewwel l-ikbar folla li qatt ipperformjat qudiema għall-ewwel darba kienet propju Malta.